It-tlieta filgħodu 100 mis-700 immigrant irregolari li jgħixu fiċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħalsafi għamu kontra l-awtoritajiet. Iġlied beda wara li dawn maċċettawx li t-tieni talba tagħhom għall-ażil f'pajjiżna tiġi rrifjutata. U għalhekk se jkollhom iqattaw ma' 18-il xahar f'detenzjoni. Kollox beda kmieni dalgħodu. Dana għandna dil-warehouse 2 għandna bħalissa 297 ruħ. Daw bdew bħala protesta għax irċevew rejections, dawn huma immigranti, l-maġġor parti huma immigranti li mhumiex eleġibbli għall-ażil. Il-protesti ħraxu wara li qatt ta' skliebs u saqqiet ingħataw in-nar. F'dan il-ħin is-soldati u l-uffiċjali tas-servizzi ta' detenzjoni kienu fil-mira ta' ġebel u ħadit minn immigranti li uħud minnhom kienu resqu qrib tagħhom. Għalhekk issejħu 3 stakkamenti ta' soldati u stakkament ieħor ta' pulizija ta' kontra l-irvellijiet. Situazzjoni prekarja fiċ-ċentru ta' detenzjoni f'Ħalsafi għadhom kemm daħlu il-soldati ta' kontra l-irvelliet fejn jippruvaw jippruvaw iżommu l-kalma u anke jippruvaw iżommu lill-immigranti milli jkomplu dawn l-irvelliet li ilhom għaddejjin minn kmieni filgħodu. Is-soldati u l-pulizija kienu kostretti li jużaw ċertu forza u dan wara li sfaw fil-mira ta' ilma ta' drenaġġ, ġebel u ħadit kif jikkonferma il-logotenent Brian Gatt. Is-sitwazzjoni eskalat u bdew ikissru s-sodot u xi ħitan biex ħadu l-ġebel u bdew jattakkawna. Użajna gas ta' tmur. Għax imlewni bil-ħmiġ tal-drenaġġ. Mhux li biss kien hemm ħafna. Kien għal-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar li kollox ġie taħt kontroll bil-pulizija jarrestaw bejn 80 u 100 persuna mill-271 illi ħadu sem fl-irvellijiet. Minn dawn 23 mistenni jkunu akkużati fil-qorti li kienu fost l-iżjed violenti. Waqt iġlied weġġaw 15 il-pulizija u 3 soldati kif ukoll weġġa' ħafif wieħed mill-immigranti. L-immigranti li protestaw li ġejjin minn diversi pajjiżi Afrikani kollha ħarbu mill-Libja fl-aħħar xhur. Matul l-irvelliet l-immigranti irregolari li daħlu Malta illegalment bdew jitkellmu favur Muammar Gaddafi. Il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern ikkundanna l-inċidenti ta' dalgħodu.